Nselmulkom nilqgħukom għat-talb ta' tifħir ta' sbieħ il-jum ser nagħmlu t-talb tal-tifkira tal-Verġni Marija f'jum is-Sibt. Is-salmi huma tal-ewwel ġimgħa. Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata s-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxtaħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u treqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Sid glorjuża li fil-oli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għaxint bħalibek safis ejt il-dak li ħalqek. Bibnek sewwejtilna l-ħsara li jidnu b'teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex li msejkna jidħlu s-sema. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamel int l-insebħu f'kollox li l-Missier l-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa ta' ġmil kbir zejnuk bil-grazzja. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qalbi kollha ngħajatlek, weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jint u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tieba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Qorbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li dbedu mill-liġi tiegħek. Imminti ħdejja mulej, sewa huma l-kmandamenti tiegħek. Jien ili naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn sbieħ il-jum. Qawwieti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjieti il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Danu Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, il-karriet tal-farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. Marriħ qawwini ta' mnifsejk inġemgħu l-ilmijiet, bħal gost wafqu l-gliegel, għaqdu l-imwieġ f'nofs il-baħar. Qal il-għadu niġri warajhom nilħaqhom, naqsam il-priża u kolli bix-xaba. Is-sejf tiegħi nislet, idi taqridhom. Infaħt bir-reħ tiegħek, għattijom il-baħar, erku bħaċċomp fl-ilmijiet qawwija. Minu bħalek fost l-allat mulej, minu bħalek kbir fil-qdusija. Int tal-biża fil-glorji tiegħek, int li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Int meddejt il-leminija tiegħek
u beletom l-art ġofija. Fit-tjubitek mexxejt dan il-poplu li fdejt. Bħiltek mexxejtu lejn l-amara qaddisa tiegħek. Twassalhom u tħawwilhom fuq il-muntanja wir tiegħek. Il-post mulej li jint għamiltu l-amara tiegħek, il-maqdes ja Sidi li ħejjew idejk. Il-mulej is-ħaltan għal dejjem ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. qawwiti u għanijieti il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli il-koll. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd. Marja Verġni fetħitulna mill-ġdid. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi fom il-profeti għaddisin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn iden dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jagħtina li meħlusin minn id-dejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu. Biex tarra fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-loli iżjara ta' xemx tila. Ħajdawwal il-dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-trek taslim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd, Marija Verġni fetħitulna mill-ġdid. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Xemx tal-ġustizzja qablek feġġet ix-xebba bla teba bħad-dawl taż-żernieq. Għamel li ngħixu dejjem fid-dawl taż-żjara tiegħek. Verb etern intażilt lil Marija biex tagħmar fija bħal farka li ma titħassarx. Eħlisna mit-taħsir tad-dnub. Salvatur tagħna intkellek il-ommok wifqa' ħdejk taħt is-salib. Bit-talb tagħha għatina li nissieħbu ferħana fid-dbatijietek. Ġesu l-aktar twajjeb minn fuq is-salib intajt lil Marija bom Ġwanni. Għamel li bil-ħajja tagħna ninarfu bulieda. Ejjew issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħ ħati għalina,
la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix saldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr il-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu.
Grazzi lilkom Muslim minn Alla missirna u sidna Ġesu Kristu. U t-teleżis li meqdina furdi l-Quddisa għal bżonnijiet ta' persuna. Ekkilum qegħdin niċċelebraw ukoll it-tifkira ta' San Alfons Maria de Liguori li wisqof kif ukoll duttur tal-Knisja. U fil-Vanġelu illum ser niltaqgħu mal-episodju tal-mewt ta' Ġwanni. U biex nitħew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ndejjem xettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtu. Għatina li fil-ħidma l-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-Isqof San Alfons Maria de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u mek jgħix fisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, il-qassisin u l-profeti kellmu lill-kapijiet u lill-poplu kollu u qalulhom: dan ir-raġel ħaqqu l-mewt għax ħabbar kontra din il-belt kif smajtuh b'widnejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisin u lill-poplu kollu: il-mulej bat ninħabbar kontra dan it-tempju u l-belt il-ħwejjeġ kollha li smajtu. Issa mela, sewwu l-imġiba tagħkom u emilkom, wagħtu widen għas-sejħa tal-mulej Alla tagħkom, u l-mulej jindem mid-deni li qal kontra tagħkom. Ngħid għalija arawni, ninsab f'idejkom, għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kunu għafu li jekk intom toqtluni, tiċċabsu b'dem blaħtija, intom u din il-belt u min jammar fija. Għaxu tassew il-mulej li batni għandkom biex insemmalkom f'widnejkom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet u l-poplu kollu qalu lill-qassisin u l-profeti: dan ir-raġel ma ħaqqu xejn il-mewt, għaxu kellimna f'isem il-mulej Alla tagħna. Iżda id Ahikam bin Safan kienet ma' Ġeremija biex ma jitilquhx f'idejn il-poplu u joqtluh. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel. Ħarisni minn min jobodni, weħlisni mill-ilma font. Tħallix iġorni l-ilma, jew jiblani id-dabin u jinala fuq il-bir. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Imma jien imsejken u batut, terfani o Alla s-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana taratti l-ħajr. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jismaw il-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. O Alla, fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Jekk jogħġobkom umu bil-wifqa. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-Tetrarka sama bil-fama ta' Ġesu u lill-qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista, iva, u qam mill-imwiet u minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta l-Ġwanni u qaflu l-ħabs u ħalli hemm minħabba Erodja martħu f'Ħilippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu, int lil dik ma tistax iżomma. Brid kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Mela wasal jum li fih Erodi jalaq sninu u bint Erodi ħarġet fin-nofs tisfen u għoġbot lill-Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U mowija minnhomma qaltlu, għatini issa ras Ġwanni l-Battista fuq blat. Is-Sultan tnikket, iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatalu. U bat jaqta ras Ġwanni fil-ħabs u ġibu l rasu fuq blat u tawa li tfajla u din ħadita lill-omma. Imbagħad id-dixxiepli tiegħu ġew, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna. Mela f'dan il-Vanġelu għandna storja ta' persuna li Erodi li kien hemm xi ħadd toġbitu xi ħaġa u għamel weda. Issa li x'għamel din il-weda? Din il-weda għamilha fuq xi ħaġa li nistgħu ngħidu trivjali, din żifnet żifna u oġbitu. Però kienet f'kuntest li kien xurban, kien qed jiekol ikla u kien hemm il-mistednin. U hawnhekk f'dan il-kuntest Erodi xejn din it-tifla marret tieħu parir mant persuna li ma rridix tgħinha tikber għal volja kienet omma, però fittxet l-interessi tagħha. Din it-tifla semmet minn omma. U hawnhekk sar l-iżball, l-ewwel ħaġa li din semmet minn omma, l-iżball ieħor li jagħmel weda, però mbagħad Erodi baqa' marbut mal-fema tiegħu għal volja induna li kien qed jiżbalja. U hawnhekk imbagħad isseħħi traċedja, ras Ġwanni tinqata', isir qtil. U jista' jkun xi drabi aħna jiġrilna bħal dawn in-nies. Jew nibqgħu marbutin mal-ideat tagħna, jew ninqdew b'ħadd ieħor biex nissodisfaw il-bżonnijiet tagħna bħalma għamlet Erodja, ippruvat tagħlaq ħalq min kien qed jurija l-verità. Ejjew nitolbu l-mulejja tina aktar sens ta' libertà u li meta niġu affrontati b'xi diffikultà ma nibżgħux, nagħmlu kuraġġ għax Alla jgħinna u nibqgħu mexjin quddiem, nafdaw f'Alla. Imbagħad hawnhekk ħaġa sabiħa fl-aħħar tal-Vanġelu li d-dixxiepli ta' Ġwanni ħadu l-ġisem tiegħu difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Dawn id-dixxiepli li kienu jfittxu l-verità quddiem din it-traċedja ma qatgħux qalbhom, għamlu dmirhom difnuh u mill-ewwel telqu wara Ġesu. Dak li indikalhom Ġwanni għamluh. Għalhekk hemm nitolbu l-mlej biex aħna fuq l-eżempju ta' dawn nimxu aktar wara Ġesu u jekk ikollna xi ħaġa tawġieħ bħalma kellhom dawn tal-passat ma naqtgħux qalbna imma dejjem immorru u nagħmlu pass il quddiem. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqum bil-wifqa biex resqu talbna il-missierna tas-sema. Ejjew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqifijiet, għas-Saċerdoti biex fuq l-eżempju tad-dixxiepli ta' Ġwanni il-Knisja tibqa' dejjem tfittex lil Ġesu. Nitolbu għalina l-koll biex meta
xi ħadd jurina n-nuqqas tagħna jew nindunaw l-iżbaljajna, ma nibqgħux nippersistu fl-iżball imma nkunu flessibbli bħad-dixxipli ta' Ġwanni u nsegwu dejjem lil Ġesu. Nitolbu għal pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sena. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Jitolbutu bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġi tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, kebbes qlubna bin-nar tal-Ispirtu Santu. Int li San Alfons Maria de Liguori tajtu l-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa b'xira tas-sew Missier Qaddis tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll imkien nirroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int battulna bħala Salvatur u feddej. Magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej tilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħi bati ħal ħobs radd il-ħajb, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi.
nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fern aw minn tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju, l-isqof il-Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. O Alla, inti tajtna il-San Alfons Maria de Rigwori, b'amministradur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċelebrajna. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwit biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħru bl-għeda. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.